Kellu għadd ta' ħolm li xtaq li jwettaq, simpatiku, gustus, bil-għaqal, bi grinta kbira u sportiv. Bħal blanzun fl-aqwa tiegħu issielet mal-ħajja. Ma kien jaqta' qalbu qatt ta' karattru sod. Fil-fjur ta' ħajtu issielet bħal gwerrier marda kiefra rari li tfaċċatlu ta' 5 snin. Dan huwa Jake Vella li s-sibt filgħodu fil-Knisja Parokjali fl-Ħalt Welidu b'Irżebbuġa kienet iċċelebrata ħajtu li matula mess ħafna qlub. 15-il sena li fihom xtaq jagħmel id-differenza speċjalment ma' dawk li m'għandhomx vuċi, l-annimali kienu l-mimmi ta' għajnejh. Ħabba li kellu lejn l-annimali li kien seħilhom dawk li m'għandhomx leħen ifakruna kif għandna nħobbu aħna. Li ma nħobbux għax qed nippretendu xi ħaġa minn xi ħadd. Jake Vella li ma ħalla xejn jaqtalu qalbu irnexxielu jaqqad pajjiż warajh. Ħadem favur il-paċi lejn ajru u lejn ta' madwaru. Xewqat tiegħu kienu xewqat safja ta' xi ħadd ta' żagħżugħ, eternament żagħżugħ li jħobb u jixtieq li l-imħabba tkun il-qies tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Flok bekka xortieħ Jake Vella minkejja l-kundizzjoni tiegħu kien determinat u ta' ispirazzjoni għal kulħadd. Kien ispirazzjoni għal kulħadd għax huwa tifel kien iħobb l-isport, kien iħobb l-isport ħafna u qatt ma qata' qalbu, qatt ma qatt jgħid għax għandi kondizzjoni hekk jew kien iħobb l-isport għall-isport għalli hu u kien jimmotiva ħafna nies naħseb u kull min forsi kien jeqret għax jien jew ma nistax jew li ġurnata xogħol ħares lejn Jake u jmur jitrejni għax ta' aspirazzjoni kbira kien. Jake kien eżempju għal ħafna nies. Konna nammiraw ħafna kien jibqa' jagħmel l-isport, kien jiġi jagħmel l-isport b'determinazzjoni li jirbaħ. Aħna konna nibqgħu mistaġbin bil-determinazzjoni li kien ikollu, bil-pożittività kbira li kellu, l-eżempju li kien jagħti. Kellu valuri qawwi. Jake kien ta' ispirazzjoni għal ħafna nies, inkluż aħna l-mużiċisti. Jake kien fan kbir ta' kantera fost artisti oħra Maltin u l-aħħar birthday tiegħu tajni sorpriża wkoll billi morna l-isptar u daqqejnilu happy birthday flimkien miegħu wkoll. Jake kien ispirazzjoni għalina kollha, id-determinazzjoni li kellu biex jitħarreġ anke fil-mużika u fil-vuċi kienet xi ħaġa speċjali. Naħseb illum hija xhieda ta' kemm Jake kien tfajjel maħbub. Jake kien ta' ispirazzjoni għaliex minkejja l-isfidi illi kien għaddej minnhom kien mimli enerġija, pożittiv, altruist u minflok jaħseb fih innifsu dejjem jara kif se jgħin lil ħadd ieħor. Jake huwa ta' eżempju għalina lkoll. Il-kelma li kien jgħidilkom meta jsellmilkom, kelma ta' grazzi u kelma ta' barka, jibqa' jirrepetiha għal dejjem. L-aħħar kliem ta' Jake f'din il-ħajja, grazzi ma u grazzi pa, jibqgħu minquxa f'qalb ommu Maruska u missieru Josie li tul ħajtu għamlu minn kollox biex jarawh kuntent. Għamlu sagrifiċċji kbar biex jakkumpanjawh f'dak kollu li Jake kellu bżonn. Nixtieq nirringrazzja lill poplu Malti u Awċi tas-sapport kbir enormi nista' ngħid li tajtuna. Mindu qabditu l-kundizzjoni ġej kulħadd dejjem kien warajna. Min jidher min ma jidirx. Nirringrazzja minn qalbna f'isem Jake ukoll żgur li llum qed jgħidilkom grazzi. Grazzi mill-qalb, grazzi. F'isem Jake nirringrazzja l-poplu Malti u Awċi li kienet amazing, il-ħajja tiegħu kienet diffiċli però n-nies għamlu ilu faċli. U minn hawn nixtiequ nirringrazzjaw il-kulħadd, ma nixtieqx ninsal xi ħadd. Grazzi l-kull min ġie llum għax għamlulu festa kif jistħoqlu. Jake Vella jibqa' mfakkar bħala dak it-tfajjel b'qalb tad-deb, ottimist, mimli tama, altruist u li se jibqa' jispirana u jagħmlilna kuraġġ għal dejjem. Isliem Jake.